Se nibqgħu niddefendu lil Malta biex nibqgħu niddeċidu aħna fuq it-taxxa fl-aħjar interess tal-impjiegi u l-ekonomija tagħna. U dan meta Frans Timmermans u s-Soċjalisti Ewropej iridu jimponu l-huma fuq it-taxxa b'detriment għal pajjiżna. Sal-aħħar nifs illi t-taxxa tagħna niddeċidu dwarha aħna u ħadd iktar. U dan huwa commitment. Dinja garanzija illi qed nagħtu illi millum bl-ikbar serjetà, bl-ħin wieħed, bis-saħħa kollha, nikkonvinċu, nippersuadu mhux lill-Maltin jew lill-Lawċin, imma lil-sħabna Ewropej kollha li din hija taxxa kontra pajjiżna. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalisti Trindelija f'diskors li għamel taħt it-tinda f'Birkirkara waqt attività politika bit-tema flimkien għal pajjiżna. Huwa qal irridu nibqgħu nitkellmu fuq l-isfidi li qed naffrontaw f'pajjiżna. Irridu nitkellmu favur il-ħajja, favur ħajja bikwalità aħjar, favur il-kura tal-kanċer, bit tal-ħadid se naħdmu biex insalvaw lill-Malta tagħna. Meta jibdew jisimgħu mhux aħna nafsu il-panic button imma jafasa ħadd ieħor. Fuq l-abbord irridu nitkellmu, irridu nkunu ċari u jekk trid veru tiddibatti bis-serjetà għandek saħada ejja fuq l-istazzjon nazzjonali. Jien ħammur, jien ħankun hemm, jien ħanistennik, jien irrid nitkellem għal poplu Malti Għawċi. Jiena konvint illi jekk nagħmlu din it-triq, jekk nagħmluha flimkien, flimkien naslu. Grazzi. U ansista li l-Gvern Soċjalista qed ikun ta' teddid għal numru ta' setturi u l-ħaddiema lanqas qed ilaħqu mal-għoli tal-ħajja. L-ħaddiema tal-Gvern mhumiex imħallsin sewwa illi l-ħaddiema tal-Gvern dak illi għandu l-ogħla skala il-grade 1 ma jistax iġemma. Allura x'iridu jġemmaw il-ħaddiema, x'iridu jġemmaw iż-żgħar. Fejnu is-surplus li tant tiftaħar bih. Idrin Delija sostna li l-kanċer mhux materja ta' politika partiġjana, imma ma nistgħu qatt naċċettaw li wieħed minn kull erba Maltin u Għawċin imutu qabel iż-żmien minħabba l-kanċer ejjew nagħmlu ġlieda flimkien. Ejja ninaqdu bħala poplu, ħalli niġġieldu mhux l-għajnejn ta' xulxin, mhux is-snin ta' xulxin, imma kontra l-għadu illi għandna l-koll. Il-kanċer u martiħor. Idrin Delija qal li mhux aċċettabbli li dan il-Gvern jipposponi u jagħlaq il-Parlament għal ġimagħtejn sħaħ mingħajr diskussjoni. Dawn l-affarijiet ma jsirux f'pajjiżi normali. Dawn l-affarijiet isiru biss f'pajjiżi illi huma taħt dittatorjat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista se jaħdem biex ir-rapport sħiħ tal-inkjesta Grand jiġi ippubblikat. Kontenuti f'dawk l-1400 paġna hemm il-kliem li ma jgħoddux għall-widnejn il-Labour, hemm il-fatti li ma jgħoddux għall-Gvern korrott, hemm l-informazzjoni li l-Gvern ma jridx li jkollkom, hemm iż-żamma tal-libertà, hemm il-ħakma tal-poter, hemm dak illi intom għandkom bid-dritt tkunu tafu. Intant tul l-attività politika kien hemm numru ta' kelliema fostom id-deputat Marti Sportelli illi qalet il-Partit Nazzjonista dejjem qed taq politika serja, politiċi serji fejn mhux biss ippjanaw għalissa imma ppjanaw għall-futur. Minnaħa tagħha Desire Vella Brinkat, kandidata għal kunsill lokali ta' Pembroke, qalet li l-Partit Nazzjonista għamel proposti biex intejbu l-kwalità tal-kura għall-kanċer u tiżdied il-kura. Il-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Agius qal l-Unjoni Ewropea hija għodda importanti u fakkar kif il-Partit Nazzjonista dejjem fittex l-interess tal-pajjiż. Minnaħa tiegħu l-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Michael Brigulio qal il-Gvernu plapjan f'ħafna oqsma inkluż fl-ambjent. L-MP u kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Francis Amidemek għamel referenza d-dokument bi proposti ta' diabete fil-waqt li fakkar fil-ħidma li qed jagħmel il-Partit Nazzjonista fil-ġlieda kontra l-kanċer.